il-ħadd it-tajjeb eżist tal-aspettaturi nisper li tinsabu tajbin, Manuel. Kif kienet għaddejja l-ġingil kont qed tisfen, u rihom jgħid xi. Imma jien għandi problema llum. Xi problema? Għax jien għandi infection f'widnej u mhux qed nisma' f'widna waħda. Imma din naħa qed tisma'. Mela noqogħdu attenti li jien noqgħod dejjem il din in-naħa. Meta nitkellem għan il forsi noqgħod dil-widna ma' ġembu. Biex ma tisimgħux x'qed tgħid inti ġifieri. Inti tgħidha dik mhux jien. Le qed nipprova ifhimni nieħu issugu minna dis-sentenza. Diġà bdew, diġà bdew. Nispera li intom it-telespettaturi kellkom ġimgħa mill-aqwa, ovvjament aħna nirġgħu ninsabu hawnhekk sabiex nilqgħu dan il-programm li bla dubju ser ikun programm interessanti ħafna għaliex għandna wkoll żewġ persuni. Issa sejniex kif jien li kontix naqra ġieħ xejn. Għatini ċans inti mhux programm. Mhux tiġħad li għandek. Għandi infection f'idnejja, mhux qed nisma'. Imma li kikun timu ġuħqiegħa hawnhekk. Mhux kollox possibbli, xogħlu, xogħlu. Inħallik waħdek. The show must go on li ma tarax xogħol hawnhekk. The show must go on. Manuel, il-ġimgħa li għaddiet, ir-rebbieħa. Christian Greco Brian Fenech kellhom total ta' 512 punt. Rebħu daqshekk jiġifieri rigali. Ara kemm tiegħu toqgħodu attenti l-personalitajiet tal-lum għaliex fil-fatt illum l-ammont ta' totali jista' jitlaq għal 619 il-euro. U għandna rigali valuta 33,500 euro sal-aħħar tas-sena. Eżatt, intom il-telespettaturi tistgħu wkoll tipparteċipaw f'dan il-programm billi tibatu SMS tirrispondu din il-mistoqsija li ser insaqsukom. Mela, din hija mistoqsija interessanti ħafna għal min qed jipprova jagħmel xi dieta. Kemm il-kalorija fiha gramma xaħam? 6, 9 jew 12. 506-1-506-16 kull SMS jiswa 58 centesmi tal-euro. Don regali għalikum għal min jgħata risposta tajba għandkom ikla 2 għand Aaron's Kitchen kif ikoll cake grazzi għal Maple valu totali ta' 52 euro. Dak huwa total illum għal televoting question. Għandna żewġ mistiedin vera żbieħ tajbin għalikom illum narhom ħafna fuq it-televiżjoni u mhux qed nitkellem għal Aaron O'Neill. Owej, wieħed minnhom qed ifittex waraj jaħdem ximni biex. Issa era hija mur nintaqgħu ma' x-chefs l-ewwel u mbagħad naraw minn huma. Għajja ftit biżgħat mhux qed nisimgħek. Jiena persuna li ngħajja, tiġifieri leħni jwassal ħafna. Allura il-ġerien, meta taqbiżlek. I'm going to go to the house. Ma mhux minn dil widna wkoll biex qed tajjeb ħafna. Importanti. Għax għandek bżonn għal waħda minnhom. Naqra tender palissa. Għandek kalkulejterni. Naqra emozzjoni. X'ħadd jerġa' tgħid illum. Għax fi xkieltni llum, eh? Għaliex? Kemm insarra ftejt jien? Ta' xi. X'tagħmel? Kaloriji. Ħabba l-grammi, l-gramma law gramma l'hemm. Issima, interessanti, għax xi ħam kollha nafu li għandha kalorija ngħidu kif inhi. Kemm qatt ma konna nafu. Jien high points inġib. Issa, u jgħod jitfali l-ixka biex nejċa ħagħa, u ma kif nejċa ħagħa. Il-professur. Ma tafx meta tasalti jekk ħajtu wielek nil, mela għajda. Għenni di high calorie point. Jien bdejt dieta ta' fasting. Namel bej 16 u 20 sija ma nikol xejn matul il-ġurnata, u bat namel bej 20 inkun naqra rqiqax, rajt naqra Showtime, Roma Mattina, Roma Kitchen, ta' żminilu, u staġib tkont qed ngħid li jien oħxon u kont nidher ilqaq minn din qed tifhimni. Ejja ngħidu li dejt itlef tajjeb. Però dejt itlef mis-smieħ il-biċċa. Wej, jani. Waħ differenti, għafet waħ differenti. Bravo, Nej, bravo. Komplu tkermu miħaw, tajjeb, għalijenat. Għan zomuħ għalijenat. Zomuħ għalijenat, għadġornat minn kollox. Sandro, Sandro, għaw, Sander, għaw, Sander, Daniel, Marelli. Għaxħazin kif rajt il-Sander għaw ekku kol. Ta' xġara l-lum. Sander. Ta' kellu dat uħra, uġi l-lum. Sander, hop.
Fiex kalendar. Kien iħob jider. Le, fiex kalendar. Fiex kalendar. Għandu. Iħob jider wis. Allura, kien tant ferħan li jiġi int amana. Fim, nintajna, nintajtu laqra miħa. Ma bat taf kif talaw. Isma, Svetlana, li stajkun inti tal-axar ġimat mod daqqa training sal-ġim. Għaxet narak it-tin fetaħ timbena bil-muskoli. Ew, kolli. Dak forsi, għax forsi kilt naqazejiet, ta? Ek qed tinfetaħ bil-muskoli jekk, taf kif. Kielet iżejjed għadlek, Manwel. Steve, għajdilhom, il-ġimgħa l-oħra hekk kont jien. Mhux vera. Il-ġimgħa l-oħra kellha tinqas. Ma naf ma nafx qed tara differenti. Ara ħanqu ma x'issa qed tiġibuni konxja. Sandro, anti kif inti? Kollox sew. Mela intom tafu li waqt dan il-programm ix-xef stana ser ikunu jistgħu jgħinukom waqt il-kwit stana, tajjeb. Però jgħan għaraw min ser ikun abbonat ma' min. Jew Aaron jew Neil. Mela Sandro ma' min sa' jena għatillum ma' xef Neil jew xef Aaron. Ma' Neil. Sandro u inti ovvjament ma' Aaron. Għare għan nifqaw. Issa ovvjament dawn jistgħu jkunu qegħdin hemmhekk jgħinukom. Ħanafżakom. Huma r-risposti ma jafuhomx. Dejjem nafhom ta'. Jiġifieri mhux dejjem joħdukom fi triq it-tajba. Ma ħafna midrabi iva jkunu tajnu. Ħala track record. Le, fim jekk naraw percentaġġ. Min jirbaħ l-iktar minnhom? Le tnejn bravi ta'. Le fejħol li kellhom mbagħad tifhimni da xogħolhom li kell, jiġifieri. La dubju ħajkunu. Issa bli hemmhem de. Issa titoqgħod fihom. Bli hemm. Bli joħroġ, bli joħroġ. Kontent jien. Kemm xi ħerqan biex jirbaħ dak għas nifest. Kemm entużjast bija dej. Kontent bija jien. Dan jutħobb u depp inti. L-ingwanti ta' dek. Nista' nirbaħ ħulek. Dak qegħdin hemm dawku. Għax jekk titlef titaħsel il-platti kollha. Mhux xorta ma niddejnax. Ma niddejja minni. Mela allura nistgħu morru, nistgħu nieqfu. Mill-ħamrun. Iktar ma sa skala naħsel il-platti. Isma, namlu naqra te u kafe u ftit gallettini, sa kemm qegħdin tparlaw wieħedkom. Nibdew. Waħna x'namlu? Ejja, qed tifhem naraw l-ingredjenti li sajsajjar bihom Aaron f'idejnkom biex naraw x'sajsajjar Aaron. Aaron x'għandek illum? Ġewwa laqmim li. Ħa naraw. Reġile. Dr. Shaw Maria Payne Biscuits. U? U? Ħafna tajjeb, prosit. Taqsik. Għandek. Open book għandek. Kemm, kemm. Inkredibli. Tant kemm hu miftuħ il-klib, tista' ssajjar it-tritt. Ħafna dik. Għandhom għalika, rejsi. Le, dina. Ma nafx għandhom. Dejti kull ġimgħa. Naraw l-ingredjenti tagħhom. Mhix ġejn xogħol wieħed hu. Imbagħtu. Tesco bamboo shoots. Tesco mustarda franċiża. Camel brand, arioli, filet ta' salamun, gambli, filet ta' ċanga. How? Kattivi. Inkwetat fuq etni. Sattieħ xi ħaġa. Li jrid. Isma' fittex ġol fridge, ġol freezer. Nsejtu lu chicken breast ta' miskin. Isma', mela dokum għall-ingredjenti, isaj sajru bihom illum, isa u pantry mimlija. Frott, ħaxix, xaġin, ross, li rridu. Nistgħu ħalti għamlu ta' kulli rridu. Għal minn waqgħ binat ma' Aaron li kien Daniel sew qed ngħid sa jkollok x'tiekol, imma trid tirbaħ l-ewwel. Ej, nibdew l-ewwel logħba. Għandek ġew għandkom ġew. Iva ta' ej. Mela importanti li tirbħox tispiċċaw ma tiklu xejn. Ejja. Mela tlaqna jibdew l-ewwel logħba in-nutar li huwa Manwel f'dan il-programm tajjeb. Ser jieħu ovvjament il-punteġġi kemm sar iġibu għax aħna kollox fejn nagħmlu. Jekk ovvjament inqala xi ħaġa u jkollu l-aħħar deċiżjoni tkun tiegħu. Għandu l-casting vote. Għandu l-casting vote tiegħu. Hux vera, Manwel. Iva. Għandek bżonn bajrow jaqgħu. Iva. Isma' poġġi wkoll. Kont qed naqbad miegħek ta' tista' tpoġġi. Indu, le mhix se ġibtuni konxja. Ma jem mux b'dak il-mod, kont qed ngħidlek qed narak tinfeda hekk. Min li ma mod? Meta jgħidu li eżempju jaqgħu qed tmur il-ġimgħa ftaħt. Imma għall-mara miex daqshekk kumpliment għall-mara. Għar-raġel huwa kumpliment li jinfetaħ. Għalija ma. U iva, ma ġara xejn. Mela, fuq l-iskrins, u x'ħadd għalija. Fuq l-iskrins tal-televiżjoni, ħajibda Daniel. Min ħajibda, notar?
Id-deċidi. Uwiva, Daniel. Ok, mela, Daniel. Inti, ovvjament, jgħak setkun aktar il-qoddim, pero skrisa tara disa postijiet differenti. Issa jkun Malta, issa jkun barra minn Malta. Issa, inti xogħlok huwa illi, ovvjament, taqta' wieħed wieħed wara xulxin, ma tistax tagħmel pass. Nibqa' sejjer. Tibqa' sejjer, ovvjament, jekk inti ma tkunx taf wieħed minnhom, ħam morru l-kompetitur ieħor. All right. Issa, min minnkom jħu żbalt, terġgħu tibdew mill-bidu. Tajjeb, issa din hemm 30 sekonda. Kemm hemm? 9 sekonda. Tajjeb hemmhekk li qalet li ma tista' tagħmel pass għax xi ġimgħtejn ilu ddeċidew. Kollox pass jagħmlu. Jagħmlu pass. Kollox. U waslu fl-aħħar. Bil-pass. Ma tistax tagħmel. Bla pass. Tajjeb bla pass. Issa ovvjament. Juli meta jgħid l-ewwel waħda jaqta' t-tieni waħda jerġa' hekk jagħmel żball rid jerġa' jibda mill-bidu. Jibda mill-bidu, ovvjament il-kompetitur ieħor imbagħad għax imbagħad ngħaddu. Mel, ovvjament min iġib l-aktar tajbin, jista jirbaħ din il-kompetizjoni. Kemm għandha punti? Kull punt huwa ta' euro, id-dilloba għandha kretin punt. Tajjeb, mela, qiegħ naraw ir-ritratti ħajibda Daniel il-ħin jitlaq issa. M'hekk ta' punti Daniel. Il-Wan Popeyes Village. Eh, all right, għax iżewwix inti. Le, Sander. Sander. Eħe. It-tu. Wisa. L-isla? L-isla, proset, it-tielet. It-tri. Kemuna. Proset. Il-for bil-Zabbuġa. Le, nibden komp, ġibda inti, Sandro. Mela, Popeyes Village, l-Isla, Kamuna. Aha. Marsa Skala. Tajjeb, toqotem, Daniel. Eħe, vera. Il-numru 5. Vera. Busket. Tajjeb. Dubai. Dubai, tajjeb. Numru 7. Dina għandi xidea, ma jisomma. Itfaħal saqqaja xil minna għaddi? Fej? Amalfi? Le. Mela, Popeyes Village, l-Isla, Kemuna, Marsa Skala, l-Busket, Dubai. Sardinja? Ma nistax naddilu ta' le. Le, erġib din tinil bidu. Għana risposta tajba. No. No. Popeyes Village, l-Isla, Kemuna, Marsa Skala, Busket, Dubai. Xis, wow. Lampedusa. U min għalli pizzi? Le, miex Lampedusa. Popeyes Village, l-Isla, Kemuna, Marsa Skala, Busket, Dubai. Sirakun. Sqalija. Sqalija, tajjeb, kompli, numru 8. Għawdex. Dik, ma toħ, ċax speċjal ħin. E kella ħaq spiċċaħi miskin dam biex jaqlaħħa, ma tħaħħa laħħa. Jaħassila. Emmek ċafalu, emmek ċafalu. Sqalli, Iva. Ma nafx, ara inti, Manuel. Inti mutar. Le, ma qatħiġ fil-ħin. Ma qatħiġ, ora, mela minn rebaħ f'dan il-kompetizzjoni. Isma minnu. Mela minn għalli. Sandro rebaħ, 30 punt emmek. Grazzi għal ta' Chris Restaurant, 30 punt. U rebaħ f'dak il-regalu kol, proset. Isma biex ma konċ taf Marsa Skala ta' toqot jemila ka' xarżin, toqot jemila toqot Marsa Skala. Sabine, sabada? Ma rafx Marsa Skala. Fit-tmien sena dik. Emmek fil-verità kien żon all points. U vera m'għandux xi qasam il-żon. Jiena rrid immur jew immur inti hemmhekk. Immur inti, immur inti. Żgur ma kontx tmur iddoq nifel. Mela ħanħallikom naqra ma' Manuela lissa ta. Fej Aron l-ewwel hi. Ekku, ekku, ekku. X'għandek għalina Aron illum? Taf x'għamel għan naqra blueberries, daqsxejn lumi. Għandi l-ħalib ta' trap x'nuża. Qed nimmaġina xi ħaġa ħelwa ġejja. Xi scones ħanagħmel. Serjetà? Scones. Qatt ma doqthom. Vera? Vera. Scones partikolari ta' x'ħafna drabi forsi mhux daqshekk popolari, vera Malta, ma. L-Awstralja jagħmluhom ħafna daw. Hu tip ta' kejk eħe, fi ħafna inqas xogħol ta' ma raj. U tra l-kamera. Ara Neil! Kif inti Neil? Um naqra Neil ma ġara xejn ħadd idher naqra. Ħara tela. Mela, ħa ngħidlek x'għamel. Għandi t-tqiegħa hawnhekk iżint 280 gramma. Nista' nitfa' ħġar reċipjent naqra ikbar. Ħanġib pakket butir importanti jkun kiesa. U tqiegħ x'tib ta' tqiegħ? Plain ġifieri? Tqiegħ plain, fil-fatt issa nżidu l-baking powder. Ħanżid naqra baking powder, għandi hawnhekk ukoll. Il-butir importanti li kun kiesa għalli xirridu namlu dik li bl-Inglis seħ di rubbing in method. Irrit literalment bil-konu ta' swaba nġibu su breadcrumbs. Ftit assenza tal-vanilla. Ftit, tamlu xbħali, ma ta' jkolli l-assenza tal-vanilla. Insomma, di miex qawwija ta'.
Għandi feeling li l-off-time ta' dieta ħan għamela iktar tard. Vera, ħobbom l-iskont man. Inħobbom ħafna. U x'taqsek sekkom? Blueberry u lumi. Blueberry u lumi. Biħsib li minflok inqatt taħħom bħala. Biex tkun taf imnaqra lemon curd ġol cupboard ukoll. Nistgħu ntuħu. Forsi ġid taqsamhom u timlewhom. Li kont se nagħmel, però ma kontx se nħallihom tondi, kont se nagħmel speċi ta' cake tont sħiħ kbir, inqatt taħħom fi flieli. U nsajjarhom sħiħa fi flieli. Mbagħad fin-nof sinservu forsi xejn krema bil-lumi eħe. Imma x'riħa tagħmel il-lumija u x'riħa l-lumija eħe. Ħalla jgħidilkom meta tkun qed tużaw dal-lum importanti għaliex toma vera jagħmel u riħa. Però laħalhom daqsxejn bil-mesħun qabel. Għaliex? Nadrabi jkollhom som lega ta' xema. Li tipproteġiha l-frotta u jekk qed laħalhom ftit bil-mesħun biex qed ngħid li tkun qed tneħħuha kollha imma għall-inqas tkun għadin. U fl-aħħar tejnuha, tejnuha. Qegħdin anke tiddiżinfettaw għaliex ixini frotta li kienet ma' siġra. Mela, ħanħallik tkompli u mmur il-naħa l-oħra. Għax jiena hawnhekk qed nara l-main course tiegħi jitles tistax main course ikolli jew dizert għan-naħa l-oħra. Kif hekk, mhux hekk. Mux jek? Kif xinu jgħid ma' s-sġra u mux ma' s-sġra? Min qed jgħid ma' s-sġra? Għaw, siħbi, għaw, n-naħa l-oħra. Għat għalle fil-laħar, għabad it-taġi. Kull ma' mil-tek. Għaxi saħad il-qale, għabad it-taġi. Kem għabdex id-dawarek? Għaxina issa nitallem namelek kif tamlu intom. Għak issa jkun dejem u sattaġi l-vojt, għamma. L-vojt u zajt. Mela. Taħ, għan għamil. Xħat għamil. Għaxi kil-bicċa laħam għada sħiħa. Allura, għan għamil. Bicċini. Ħattu bi Wellington. Iva. Kemmu tajjeb. Tajjeb ħafna. Għatamil-na ek. Lew kħate, ħata milli ek, on ħade. Għemni għax, ta' fuma teħ uxi kħedin. Ta' milli egoista, li minix. Ejja. Mela, ħana mlilkom xaħġa ek, ta' jieb. Eħe, buħed minnum. Umbat għandi s-salamun, għandi l-arjoli, għawnek, u għandi il-gambli. Fejn il-gambli? Il-gambli t-fajton warajk film emmek, għalli nislu ħanħawadhom, ħanimla daqxej għawnek, ħanħantijom forsi xi għolna. Tira, li stajkun, qed nara warajk jidher naqra differenti. Jaqgħu kellek xi accident. Inbidel, għax ġara, inbidel dil-biċċa. Jaqgħu ħrajt xi ħajt b'xi ħaġa, x'għamel? Le, le, le. Meta dak it-tortanin. Isimgħun, isimgħu. Għani l-kom wahda. Naf li ġili kellek problema bin nirin ġo studio. Għani l-kom wahda xiex. Mela, ma konċ ħanejda, mela laġiet ħanejda. Mux laġiet, la tafaxilek f-saqajk t-tejda. Taf li t-jarsa il-Valentines u għal-Valentino, San Valentino, l-sib għalli b-suħ ta' Cupid, u l-essinu n-nicċamme, kantoniera, għal-ħim nisla. Aw, bil-bleġġa. Bil-bleġġa u bil-ġwina. Nistan ġivulu kustu. Ma konċ ħanejda jħasra. Nistan kxifina. Nkxifna. Mela, flit moment ta' reklami, ibqaw segwuna. Grazzi lilkom Manuel u Svetlana mill-istudio illum erġajt ninsab ma dawn iż-żewġ tfajlit żbi. Chef Ramona u Chef Roberta. Se nsajru xi ħaġa vera inħobba jien. Insomma jien kollox inħobb. X'sensajru xi. Allum ħanagħmlu rebit liver parfait. Bil-fwitt tal-fenek. Bil-fwitt tal-fenek u għandu dikka żgħira foie gras. Biex nagħmlu ħdax iktar riċċ. Għal telespettaturi li qed jarawna, x'inhu eżattament foie gras? Il-foie gras huwa l-liver tal-gus. E tal-gus. Sewa, inti ġeneralment jekk għandek patè, issa tħallat il-fwitt kollu ta' fejnti li tixtieq inti. Issa, ovvjament il-gus liver jedaqx iktar riċċ. Anki fil-prezz aktar olja. Allura forsi ma nużawx. Għandu ħbiċċek, pereżempju għandna 500 grams rabbit liver. Sewa. Għandu forsi 100 grams. Biex anka nkomplu nelevaw. Kremu step ħafna verta. Tħobbu ħafna. Tħobbu kreti. Ħafna nħobbu. Insomma, ma nafx ma nħobbx. Mela, qed nara li għandna xelta sabiħa ta' ingredjenti jew hekk. Bħala biex inservu miegħu, ħanagħmlu daqsxejn dip ta' fig. Ma ġembu. Aw kandi daqxej figs u għandi daqxej tamal ukoll. Mela, għandna t-tamal u t-tin illi ħanamlu ġambihom mhux vera. Qed nara li għandna ingredjenti oħra bħal werq aranda, għandna s-satar, tewm, basal, għandna l-butir u għandna ovvjament il-fwitt tal-fenek. Tal-fenek li għedha hekk. Qed nara li għandna iktar minn proċess wieħed għar-reċetta tal-lum biex ħanibdew xef.
Mela, ħanibdew billi nibdew nigrilew daqsxejn il-fwitt tal-fenek, ovvjament l-ewwel donat fuq il-fwitt tal-fenek. Ħafna nies jibżgħu minnu dal-ingredjent. Jibżgħu kif isajruh, jibżgħu kif jippreżentawh. Illum forsi se nieħdu idea. Dejjem tħallih, normalment suppostu għandu jkun well done. Normalment jisservih dejjem dik id-daqsxejn medium. Medium well iżjed, taħalli tħallih dejjem morbidu. Għax hemm tip ta' fwiet li jiġi mrammel iżjed ma' sajru, ġu ħallek iżek tħossu daqsxejn mrammel. Issa għall-anzi tal-fwiet ta' rebit huwa l-inqas li fih tindif, forsi tneħilu dik is-sinjul biss. Doqshekk ver xejn ma' fih. Fil-waqt tat-tiġiġ għandek ħafna lob miegħu. Qed tifhem? Imma chicken liver paté wkoll jiġi bellezza. Issa x'differenza għandna bejn chicken liver paté u bejn parfait. Il-parfait ħanżidulu l-bajt. All right, dik id-differenza. Dik id-differenza, u ħanti korna nsajruh banju Marija. Sewa, u il-pate tħaltu jissetja. Tħallat kollox ingredienti kollha minn arbajt. Minn arbajt jissetja. Fil-fatt għalhekk ikun iktar. U li meta tellew inti titfalu l-arja ġifi, allura jiġi iżjed smooth, iżjed creamy, iżjed light. Issa hawnhekk ħajqdu l-ingredjenti il-butir li għandu daqsxejn butir miegħu u ħanndaħlulu l-bajt waħda waħda u bagħad ħanħaltulu ndaħlulu l-butir. Ma tridx tħabtu ħafna, jiġifieri overblending, taf kif, għax imbagħad jibda traħi spezja. U inti li tħallih kremuż kemm jista' jkun. Mela, aħna sa dan it-tant issa spjegajna l-ewwel proċess u se narah fil-fatt isir. Eżatt. Chef Ramona, hawnhekk qegħdin naraw illi għandna r-riċetta tagħna l-esta tal-lum. Mela, Roberta tal-minna daqsxejn ġam. Mela, fl-aħħar il-ġam li konninna nistennew isir huwa lest. Konsistenza tara, għamilna t-tama kif ukoll il-figs, daqsxejn zokkor xi xarba jekk jiex preferu xi portjom kellha xi madjera wkoll. Ħajjeb iħallu jirriduċa kollox. Mela hawnhekk għandna. U daqsxejn zokkor. Il-ġam tagħna lest, chef qed nara li qed inservu bil-brioche. Naqsxejn brioche. U ħriġna l-parfait tagħna minn ġol molds u fil-wiċċ sidnilha daqsxejn ġeli. Ħamminilha daqsxejn ġeli. Il-ġeli ovvjament ittemel daqsxejn ġelatina, issib tixxija jew daqsxejn bit-trap jew kellha ssib daqsxejn ġelatina. Għandu daqsxejn xorb miegħu u għandu daqsxejn stok tal-beef jew vitella. Verament prezentazzjoni mill-isbaħ, chefs, grazzi għal dar oħra, ħadna verament gosbien ir-riċetta nispera li intom tippruvawha u aħna llum daqshekk se ngħaddi l-kelma l-ula lilkom fl-istudio Manuel u Svetlana. U hemmhekk nirringrazzjaw l-aħwa preka b'dak il-feature hemmhekk il-Rabbit Liver Parfait, grazzi Ramona u Roberta, grazie ħafna. Mirjam Kristine ukoll. Iva, nselmula minn hawnhekk. Nselmula. Of course. Mela, il-mistoqsija tat-televoting għalikom it-telespettaturi hija din kemm il-kalorija fiha gramma xaħam. 6, 9 jew 12. 5061, 5061, 6. Kemm tafu kemm fiha kalorija. Jiex tam tajjeb ġifieri ma tuqgħodx tagħtik għasir kalorija. Hemmhekk li nistaqsuk għal gramma. Marfa ġeneralment ikollha bej 25 30 gramma. Vudir jala kem jizdiedu. Xej, tuħu marfa, tistama tikol xejna aktar fil-ġurnata. Ek taqse. Tuk il-kalorija kolla. Ma skonċ tip ta' dieta tagħmel. Low carb, low fat.
taf kif jiddependi. Tajba tal-fasting, kamil. Jina dik ħani provaw. Tajba, oh. 16-8 namel jien. Tajba, vera. Jien kont, jien namel jisu 18 il-sija. Umbat vera, t-zida. Mela, ma t-dra, ta. Ijo, t-dra, vera. ħani dik. 16-8. 16-sija ma t-kolx. Ma ħafna minnom tkun riqet. Eżatti. Umbat ġifiri li ġri lek, kważi kważi. Jina laqlek naqra stongu. Sa' oħra ta' milom, għassisek tkun ta'. Eżatti. L-ewel f-tġrani, t-għattaj. Għonti ksan uħroċni kulli l-lejla. Dawar il-ħin. Għax tista dawar il-ħin. Mela, għanna loba oħra. Insomma. Din il-loba hija interessanti ħafna u il-kokijiet tagħna jistgħu jgħinukom. Issa din prattikament mhux dejjem ikunu jafuhom imma jkunu jistgħu jgħinu. Taf kemm hemm punti. Għalsejdilhom kemm hemm punti. 114 punt l-istess frigali. Tajjeb, ġifri dawn nistgħu nkunu tagħhom. Xedilu waħda. Mela, kif qed jintaraw fuq l-iskrin hemm ħafna kategoriji differenti, hemm Daniel u Sandro, hemm ħafna. Kategoriji differenti fejn jiqa' fil-fattilu jiqa' fil-kompjuter jien għandi mistoqsija lilkom u ovvjament tridu tweġbuha. Tajjeb? Min ħajjibda? Jibda dak li qed jirbaħ li huwa Sandro. Sandro. Fejn ser toħodna il-lima kategorija ser rikonna l-mistoqsija, laqna. Uħa morru ġeografija. Kif inti fil-ġeografija? Disaster. Disastru vera? Mela, lima baħar jifret l-Europa u l-Afrika, l-Antartiku, l-Adriatiku jew il-Mediterran. L-Europa u l-Afrika, ija, Mediterranu. Mediterran, risposta, ija, tajba, well done. Għara, di kont nafa, f-drabi, li ġuman di mutma għunġ. Bazaw għalija. Ija, ħanaraw, ija, ħanaraw. Istan ġibu ħonu meta jaqta waso, ija, taf kif. Maġda kull da. Bazaw, Wil. Fl-axħar tal-mazzita. Sip izbiba. Bravo. Tajjeb, issib. Kemm taf, Daniel, in? Kont tafa dik. Mela, Malta, najduwa ħafna di. Vera. Tlaqna. Nisoqsija li jmissa li gdini darba, Sandro. Invenzjonijiet u inventuri. Flima sena ġi jivvintat l-ewwel tip ta' kollha. Fl-1705, fl-1750, 1810. Jiena naħseb li ila ħafna. Tal-ġrieden. Għaxu ejne? L-ewwel tip ta' kollha. Tal-ġrieden. Mhux qed ilek il-kollha. Immu ma jkunx jafu. Le, jien ma tgħidlix idea, jien qed nispara. Idea li ma jafu. Niwiċċu wiex qed jibbinta l-biċċa. Qed niftaħ sa bil-verità. U inti tgħidilna, Sandro? Naħseb l-ewwel waħda ngħid ukoll. Risposta ħażina 1750. Tan-nofs kellha. Tan-nofs. Torta jilu ħafna. Jien isma' jiena bżajtkom li ġibilkom tudu tħabbluh ukoll. Mhux ovvja tiegħek imma jfisklek bil-ħażin. Tlaqna ja naraw fejn ser imorru issa. Fobji. Mela, niktofobija hija l-biża mid-dawl, mid-dawl jew mid-demm. Niktofobija. Mill-ajruplani. Niktu isunajt, nikt. Ejja. Ma nafx. U l-risposta tiegħek hija? Midlam. Risposta tajba, proset. Meta tirraġuna, proset. Meta tirraġuna u ma tismax minni. Kumbrazzjoni tajba. Ejja, ħalla raw xi jmiss. Snejn tajbin sissa. Ħaġa u ħġaġa. Il-ħaj jerfa l-mejjet u l-mejjet jgħidlu ħaj. Ejja. Il-ħaj, din si postintom ta' fuq aktar minn. Il-ħaj jerfa l-mejjet. U l-mejjet jgħidlu ħaj. Dak, dak. Ejja, Steve, mhux hekk. Ħajja tixej, jerek, ħaj. Ħaj, l-ħaj. Il-ħaj. Il-ħaj jerfa l-mejjet. Isma, min irid jirrispondi? Nil, u Sandro, le? X'taħseb, Nil? Isa. Biex ngħidli qed nipprova naħseb imma mhux qed tiġi xejn. U l-mejjet jgħidlu. Il-ħaj jerfa' l-mejjet u l-mejjet jgħidlu ħaj. Wieħed, tnejn, tlieta, idea ta' xejn?
Mux il-bejjih tal-ħu. Dako, il-bejjih tal-ħu. Għaxajdlu, ħajjej! Ħajjej! Ujkunu mejtij. Rajtu, d-dajjiex fiħ. Isma, għasti jomlu, ta' mi diċinduna li jett jaraħħom da. Anka jena, mbati biex narom, maħseb wara ta' rom. Skużoni ftit, għax kerfixtuni ħafna. Ħagġa moħġa ġoħra. Kemm tajt is-sissa? Wahda, wahda. Mela, għax anka sti. Wahda, kull wieħed wahda tilifa, le? Eżatti, u x'vera. Essenti ħadd it-tielet mis-sosja u ma tajtix issa tiegħek. Eżatt. Mela wieħed sewwa kelli. Tajjeb, tajjeb. Nutar, għamel moħħok hemm Nutar. U Nil kelfixtin. L-istorja li. Mela x'jirrappreżentaw it-tmien ponot tas-salib tal-kavallieri, it-tmien lingwi tal-ordni, it-8 ta' Settembru jew it-tmien snin li jgħixu fid-deżert. Ara dejjek ma tafx di ħanejd lek ta'. Dej tafa Daniel ta'. Ti faċli ġifieri. U tgħid li faċli. Rix ħafifa. Mela jdie li. Ara, it-8 ta' Settembru li. Dik li. It-tmien lingwi jena l-raġuna għana. Tal-lingwi. Għaliex hemm l-Spanjol, il-Franċiż, it-Taljan. U risposta tiegħek hija. Tal-lingwi. Risposta tajba. Imma ta' 8 snin ħarfik. Anki tad-deżert kont qed naħseb. 8 snin li għaxu fid-deżert. Għax fid-deżert kien għax fid-deżert. Sandro, ħana raw għal-Ewropa. Laqna. Intolleranzi fl-ikel, mela. Dawn kollha li ġejjin huma nutrijenti misjuba fl-ikel ħlief il-plażma, il-proteini jew il-karbodrati. Ujjel, ħafifa, nej. Faċli di. Le, sanna, li huma faċli nutrijenti misjuba. Tajjeb. Il-plażma. U risposta hija? Plażma. Risposta tajba, proset, il-plażma. Kontra farom. Eżgur, xe l-plasma fil-ċem, le? Inti ma fil-ċil mistoqsija. Mistoqsija. Seb kattif ma modiħori, l-ugħu. Jew inti kodet ta' seb karbonġati. Mill-lewe. Nishtiq l-ugħu. Daw kolla li ġejji. Arti u letteratura, si posti ta' fajn. Ejwa. Kemm il-sunet kiteb William Shakespeare? Ejja, hero. 1-2-2, 1-5-4, jew 1-7-6. Ħani raġuna bħal-nejn. Shakespeare, ħafna. Ilo, ħafna. Xorta ħafna, kalli żar waħda. Isa, u l-risposta titkun. 1-3-2, għax, tajtila. Pimpera, kienet. Ġitek ħożina. 1-5-4, 1-5-4, 154 sunet. Tajtu dro. Fin-nofs kellek. Isma l-aħħar waħda, Sandro, edin dro. Titta ħadajba din. Din inti fidejk. Tajje? Le, waħda kull wieħed. Forsi inti ġeħta Chopin da. Le, mdisa. Ek beda u. Għax beda u l-aħħar u diktar minnek. Ejk, mela. Mdisa. Ta' qabel aħjar għalik. Mdisa. Ejja. Min jirbaħ imma. Ġeografija, mela, liema xmara ta' Dimin Glasgow, Clyde, tajja u nkella Spej. Waħta smajt bi għal-oħrajn le. Għat ma kont Glasgow rajt xi ħaġa għaddejja minn hemm int. Xmara ma. Liema xmara ta' Dimin. L-isprejna, żeb li ma naf il-ver. Jien għandefining l-aħħar waħda. U l-risposta tiegħek hija? Spej. Clyde, jaħsa. You never heard of the river Clyde. Clyde, river Clyde. Atla geografija disaster. Mela, droba, għaw. Clyde, kien, kalla tiġi. Stej. Kien nitallu. Em jina l-wahda uħra. Wahda uħra, eja. Laħar wahda. 3-2, Edin. Edin, 2-2. 2-2. 2-2. 2-2. Daniel, eja. Laħar wahda. Għal Daniel. Ek ta' taħħa, tirbaħinti. Plana. Jek kene b'għaw sejrin, sal-golden goal. Mela, all right, minu l-awtur tal-kapolavur? Anna Karenina, Charles Dickens, Leo, daw sibu li kliem. Tolsby. Tolsty, jew kella Alex Haley. Kikun ti l-wok over? Din faċli. Faċli. Faċli, jisa. Ħares li għara Karenina. Anna Karenina. Għazħaġet li għagġa moħġaġ, daw knafu. Jena, xtaħseb, għaj? Charles Dickens. Bo, jisa... Leo Tolstoy u jo Alex Haley. Per, naf, forsi... Tissara minnom, minn li ma jisem ikel, mek ikel. Ek, jinek et najt, Karenina. Leo Tolstoy. Tolstoy. Bravo! Sajja u tajta! Għanna Karenina, jissu liktar wieħed li tafjent. Għedix li raġuna jta. Mela, rebaħ, rebaħ. Mela, rebaħ doni regali, valuta 114 punt, 114 euro, grazzi għal. Ġej Kalleja għandek dak il-ħamp u vluta 30 euro. Grazie.
44 euro grazzi al petrolio da il sabir. Kif ukoll għandek il-hamburgers għal Dr. Char gluten free valuta 40 euro 114 il-punt emmek prozet ħafna. Jasmar baċċejja. Tleddar bit fa' ubies, imma sul għatmar baċċejja. Mela, għan komplu, għan murner ġanara, fiex waslu il-xef sana, fejn il l-ewel? Nil. Fejn il? Ekku. Nil, mela. Tajjeba, ix daħqa tiġibija għonek. Mela, Ma naqra, bidwejja, jgħid li għax ġejt bidwejja. Jekk niġi bid-daħqa, ma ruftit momenti ta' reklami, sakemm nerġa' nagħmel naqabur u mbagħad nerġa' niġijaw. Evitably. Bil-nervi ġejt. Mhux bin-nervi na kont naf għal fejn ġejt titħaqx. Kif tara li kell tibda titħaqq x'ħaġa tajba, tisma' min ma jagħmilx wara kollox. Kif jara li kell. Ġemmen bħalissa jkollok il-ġuħ. Ħan saffi naqra dak il-barli minn hemm. Kif fiex wasal? Dak il-barli ħanu saħħatini riċetta il-verità ta' parsi ma rajtux taħan li ma nfarm fl-ixkel il-ħadd. Okej, all right. Hemmhekk għandi daqsxejn tiegħu maddej trid titbuti, intih ċans jieħu dik in-naqra kulur, imbagħad għandu dik id-daqsxejn. Ta' imbit miegħu. Imbit, ħanamlu l-imbit miegħu, all right. Mbagħad inżidlu daqsxejn stokk ukoll. Ma issa nżommu. Nżommu ħaj jagħmelu meta tfal imbit. Taf x'inhu dak? L-ma jitlawwa l-alkoħol. Għax l-alkoħol huwa l-ħfef. L-ħfef, eħe. Infatti se jgħidlek jien. Mela, sarattant f'dak it-taġen qabel wara sajjet il-laħan tfaj daqsxejn faqih u tfaj daqsxejn basal. Tajjeb, ħan il-lokja u ħan dawarhom. Mela. Tajjeb, daqsxejn oħra. Ħan uħod lok. Importa, attenti bada fiħal kesċu. Dak biex nirranġalek jaħsal kesċu. Ej, mela. Ara kem nejnek. Mela, ara, daqsxejjek. Ftitu mux ħafna, turun ħalih bil-bicċiet imdaqsin. Issa, umbat, għandi din mozzarda. Ħana qabad Sikina kissa jkun nieħu kemm ħanuża mill-ewwel, mhux inqgħod indaħħalha noħroġa ndaħħalha noħroġa dawn l-affarijiet. Mela. Allura ħadd mill-ewwel biżejjed biex indellek dik il-biċċa li ħanuża, nieħu din min-nofs. U żgħid mustarda Franċiża. Tista' tuża mustarda Ingliża, però kieku nuża ftit inqas għaliex iktar hija. Kan eccentrika pala toma. Mela, tajjeb issa. Di t-taħlita li għamil bil-faqqih. Mitfaħħa fuqa. Sada issa tagħmlu diversi ta' sena bil-patè. Aw min jagħmlu anke eżempju bil-zukkini. Però jiena nħobbu dal-mod. Mela. Għalluħ miegħu. Jekk, tajjeb wisq. Issa, la darba wasalna sem. Issa ħanġibu. Għandek bżonn xi ħaġa, m'ifrix, sbetlana. Tikxifniex. Mela naqra skont tajta xejn ma rridx li m'ifrix. Għax ma nistax noħorġu ħobba r-riklam, jiġifieri. Ejja dejja. Kont se ġib ħaġa m'ifrix. Ikkontrolla naqra jħassra. Isma' minni. Illum għandu xi ħaġa lik, eh? Iva, llum qabel tibda miegħi. Ara, ħanattuha b'dal mod. Tajjeb. Batta, batta. Batta, batta. Dak il-mod. Minnaħa. Ukoll minnaħa l-oħra ħalli tkun mottija sew hekk. Tajjeb. Ħalli anke l-ilma li joħroġ minn dak il-faqqih. Tajjeb ma xarrablix daqshekk l-aġina. Issa. Għandi biċċa ġina. Dak każ ħanuża tal-isfol. Intu għalissa. Ekku. Mela, idealment, it-tuwa ċans tiksaħ naqra mhux ħażin, illa ħamħalli mhux meta titfawa hekk tajjeb jekk kun għadha taħraq iddewwa plaġina. Mela nawraq xejn sa fejn għandha bżonn, sa hawnhekk huwa biżejjed, tira lil biċċa,
Ekku, issa li nagħmel. Ħanġib niftaħ bajda. Unti ja dilka. Għandek bajt inti hemmhekk ħabib tiegħi. Dak, dak ma tafx kemm huwa ta' ġewwa dak. Fil-friġġ. Ma tax ħaramen ħanżom l-abjad biex nagħlaq biha. U ħanuża l-isfar biex nagħmel fil-wiċċ ħalli jieħu iktar kulur. Jien nista' nsejjer ħabib tiegħi. Jekk titħajjar, sejjer. Int fiex int imma. Sejjer, sejjer f'idejk. Jiena ħanna tidilka palmetlek bl-abjad tal-bajt bejnieta u bl-isfar fil-wiċċ u nkun issa ndaħħal fil-forn. F'idejk? Mela f'idej jew. F'idejna, però qabel tkompli inti nixtieq ngħid ukoll it-telespettaturi biex infakkarkom fil-paġna tagħna ta' Facebook tinsewx Dinor Dishes hemmhekk għandkom issibu informazzjoni dwar il-kompetizzjonijiet li jkunu għaddejjin kif ukoll diversi ritratti u l-programmi li konna passati. Kif ukoll il-programmi tistgħu sibuha fuq on demand, tistgħu titlu acelineentertainment.com hemmhekk issibu informazzjoni kollha dwar dan il-programm. U flok toqgħdu tfittxu tinkwitaw u ċepluna u tgħiduna fejn. Terġgħu taraw ir-riċetta hemmhekk terġgħu. Issibuhom dejjem hemmhekk. Ħanħallik kompli. Mela jiena hawnhekk għandi dit-taħlita li jgħidilkom tal-iskons. Kull ma kunu joqosni għamel issa din nippressa ħaftin. Biex naqgħada bħala kejk, ħanżida l-blueberries ġo fiha wkoll u ħansejra bil-blueberries kollox. Hawnhekk kelli 280 gramma tieq plain, kelli wkoll 130 gramma butir, bajda waħda daqsxejn ħalib jew krema friska u żajt il-ħalib ta' trap ukoll. Taraw bħala iktar milli kejk iktar jishom jiġu għaġina. Tajta wkoll il-qoxra ta' żewġ lumijiet, daqsxejn żgħira melħ, dik id-niskata melħ, kif ukoll tajta wkoll il-baking powder, daqs marfa kuċċajna mburġata, skużawni, ta' baking powder, u hekk għandi tit-tip ta' ġina ħalli nsejħu l-ġina. Issa importanti, illa li tkun waslet dal-istadju mhux intu ħafna ġna bidejna u hekk għalli nkella tiġi tqila x'reġa' ġara. Ġiha l-krema. Mela m'hemmx fil-friġġ, ħadhom żvetlana jaqgħu. Iva, da? Ħanirġa' nkompli fuq dak li għadek kif fatt inti. Importanti ħafna meta nagħmlu skons li vera ma ntuwix xogħol. U sakemm mi ġust ibbajndi għadek. Kif taraw l-ingredjenti daħlu ma xuxin? Eżatt, importanti. Għax kif fatt inti tiġi tqila u jek. Laqsu tiġi, letteralment. Eżatt, importanti ħafna. Issa l-skons meta tagħmluhom, tagħmluhom x'baxxi ħafna. Sbieħ li jkunu ftit imlaħmin, għal jien qed nagħmel dak tip ta' kejk speċita. Ma importax billi d-dawriet mhumiex perfetti, jiena li xtaqtu li issa npoġġiha fuq dish sħiħa kif inhi għall-forn u mbagħad ħanaqtaħħa b'sikkina wara. Tajjeb. Ħanaqtaħħa fi flieli triangles hekk u mbagħad indaħħalha fil-forn kollox. Se tagħmlilna naqra zokkol fil-wiċċ biex. Li kont se nagħmel Manuel għal wara, erfajt ftit blueberries fil-fatt. Kont se nerġa' nuża daqsxejn trab tal-ħalib u meraq tal-lumi. U daqsxejn sugar hekk flimkien inti għadek il-glaze tal-lumi bil-meraq tal-lumi fil-wiċċ. Ajma, di dieta. U hekk nitfa' id-disk tal-iskon żemmi. Ħala fil-4 hours. Mela, bdew il-4 hours. Issa. Mela bejn il-programm. Ma għallekx, għallek fil-ħodu nippjana. Nista' nieħkol ir-rit. Ħanħallik. Qed inqattaħħa b'dan il-mod ara laqqas qed inqattaħħa biċriki, ġifieri, xejn, ħanħallihom litteralment flieli. Mbagħad kif tidħol fil-forn, waħedha ħad tixpakka ilha ġina, tibda titnefaħ dik id-daqsxejn żgħira. Ukoll issir bħala kejk. Qed nibqa' nsejħilha kejk, fil-fatt il-konsistenza timmaġinawx li ħajkolkom xi kejk, però hija xi ħaġa bej kejk u gallettina mhix dik il-konsistenza daqshekk ħafifa ta' kejk u laqqas hija dik il-konsistenza jibsa ta' gallettina. L-iskons imorru tajbin ħafna waqt li jkunu għadhom sħan, aqsmuhom l-ewwel semma l-lemon curd Manuel. Mur ħafna tajb il-clotted cream magħhom, xi daqsxejn ġam ukoll imur tajb. Din id-darba peress li għandi l-blueberries u l-lumi ħanagħmel kif għedtilkom speċi ta' ġeqlu għal fuq il-wiċċ magħmul bil-ħalib ta' trab, daqsxejn misħun, meraq tal-lumi u ftit tas-sensa tal-vanilla. U mbagħad la darba din l-iskon issir inkun nista' inżejjena dan il-ġeqlu. Naħseb li għalissa minnaħa tiegħi. Tajb, ħafna nistgħu nkopplu flimkien ma' Manuel u Żvetlana u l-lob tagħhom. Iva, eżatt, mela wasalna issa fil-fatt tal-logħba oħra u din il-logħba hija
fejn l-aktar jistgħu jgħinu kom waqxun ovvjament iktar intizi fis-suġġett ix-xef sana. Tajjeb. Dawn it-tnejn iħobbu l-ikel da. Smani minn ma jħobbx. Imma partikolarment dawn it-tnejn li l-hom jitkellmu fuq l-ikel li l-hum waqt il-programm. Ma qalu li mill-bidu li għandhom il-ġuħu. Alissa minn ħajaħsel il-platt. Ma il-bi filet diġa kelnija. U dawk iskaħu. Ma nafxja għalaj. Dawk iskaħu znejjien nistaw nekru. Ma nistaħu jgħata bizzejt flil. Biex kuna għal-kulat. Għattin kujta għalek. Mela, kif għedin taraw fuq l-screen għandkom disa ingredienti differenti ħaxix u frott. Issa, skont intom fejn tażlu taħt ħataraw bandiera. Skont ovvjament dik il-bandiera tal-ema pajjiżku se jsaqsikom xi ħaġa li ltata mal-ikel ta' dak il-pajjiż. Wi wi. Okej, taqna. Inti l-ewwel Daniel. Għax inti qed tirbaħ. Qed jirbaħ Daniel mela jibda Daniel. Karrotta, karrotta. Karrotta numru 6 u ħadd uħodna l-Iskozja. Isa. Tajjeb mela. Chef, chef. Ħajdli. Moħnaw, moħnaw. Cullen skink. Cullen skink. Hija magħmula bil-ħut u l-ħalib u hija tip ta' torta, soppa jew għaġin. Cullen skink. Le, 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 le. Torta u għaġin ma naħsibx. Jilek kanka jena kieku nirraġuna bħala soppa. Jena soppa nirraġunaħa. Skoċja. Nixalua, nixalua. Ħati xela. Nixalua. Soppa u risposta hija tajba. Waħda ġewwa. Mela, ħanaraw ovvjament issa il-tieni waħda se tkun infakrukom dejjem li intom ukoll tistgħu tipparteċipaw fil-kompetizzjoni tagħna kemm il-kalorija fija gramma xi ħam, 6, 9 jew 12. 5-0-6-1, 5-0-1-6. Għalek ma nħobx, ma nħawwaċ jasa telespettaturi. Fimt, u kolli nkun zbaljata. Sinjura, 6. Disat, disa. Disat. Waħda lem, waħda la, wux differenza tagħmel. Minna ħatija, Sandro? L-ummija. Il-numru 5 u se toħodna l-Afrika ta' isfel. Tisa, hej. Mela. Fej morna nif. Sawo sati. Sawo sejt, sawo sati. Sawo sati. Uma, kebabs tradizjonalment isiru bil-laħam tal-ħaruf, tal-ċanga jew tal-majjal. L-Afrika ta' isfel. Jiena l-Afrika rajt tal-ġrieda, ne? U koll! U kintom int? Jiena ħammura li ktali fobbo jużu għaw narom. Għax sawo sati ġdida l-mudnija. Waħda minnom. Kien mur iktar forsi għal tal-ċanga? Tal-ċanga tnaħseb. U inti risposta tiegħek hija? Mur tal-ċanga? Ċanga, u risposta hija tal-ħaruf. Ma tantx tara l-majjal naħseb fl-Afrika. Majjal le, iktar ċanga u nemmur. Aw, imma fiera kien hemm il-kebabs meta mort l-Afrika, meta morna Zambia, waqt logħba. Mhux logħba kont naraw kien hemm kalċi. Biċċa stikka, eh? Żewġ stik hekk, ikunu hekk. U mbagħad qed ibiħħhom il-bejjieħ bilda, u mbagħad niftakar l-iktar l-impreżenturi. Ġew ġew ġfajliet, dibsejn hekk tipo modern tal-politi. U qalu lu tihomna kollha. U ħadu bosket tal-plastiku, ishom ġilden tal-imramma bil-ġilda b'kollox. Jitfawhom fis-serjetà. Ma kiltuhomx xtaqt indruhom. Imma ma kiltuhomx. Ma nitħajjaq. Iva biex għax ma fdajċ kien jidher naqra. Level ta' ġena ma jkunx tajjeb. Dik għal dik. Ma kieku kelli nkun naf minn fejn Marġa, marġa resta. Isma, terġa tiġi nġib lek ġurdin issa jaru l etni. Jien kollox niprofa, kieku kollox niprofa, vera. Mela, tlaqna ħanaraw. Tej, naħdmu fuq ġurdin. Le, ta' jima taraw nixaw. Mela, ħanaraw li miss. Inti. Daniel, le, Daniel, Daniel. Daniel, Daniel. Nieħdu il-bżaru. Ahmar, ahmar, ahmar. Il-numru 2 u ħamaru l-Italja. L-Italja. Mela, it-tielet ingredienti. It-tlet ingredienti biex issir torta paradiso huma zokkor, tqiq u bajt butir jew ħalib. Torta paradiso hija l-ispanċ ta'. Eħe. U fil-fatt risposta mela hija. Il-bajt. Il-bajt. Kun nafa, għal biex bjara. Il-butir. Il-butir. Ne. Iva, il-butir. Għadhom riċetta. Il-butir randi għal. Vera. Ma naqmela ħin, nutar. Lastaw barra mela. Jena butir. Bizlaq wahda f'tattaljani. Ux butir. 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 Aron. Lastaw barra jena. Jena għalax dizappunta. Ux tiflili tal-iskon di, ux nir. Għannejt lef. Kbira di, jellu. Fallejt fuq l-Italja. Sandro. Ux kuj favorita, da favorit. Sijaw.
ċata zlenna? Id-dullijan. Id-dullijan numru 9 u ħamorru Spanja. Ole! Pisto huwa platt tradizzjonali b'varjetà ta' ħaxix li tiġbaħ lil casserole, soppa jew ratatouille. Pisto. Ratatouille. Ratatouille, bħal ta' Disney. Pisto. Ma minnar il-ġuridin. Eżatt. Pisto. U il-risposta tija kija? Kiku naħseb imma ratatouille? Ratatouille. L'Algeria. Ej, ma hej. Kesra u għati ta' kesra. Hops, frott, jew ħaxix. Jena kikun għarġa ta' ħaxix. Kun għajdu kesra hops. Kesra hops. Imma jena għajdlek u matriki. Kesra hops. Għajdu hops. Għajdu hops. Għajdu hops. Hops ħatajt. Tajba, bella. Risposta tajba. Kesra. All right. Ejja. Tejne kesra kejk, ħammurru. Kesra. Kesra, għantik il-kesra. Xandi ġu. Daksar. Sandro. Il-frawla, il-numru 4. Mela, il-Renju Unit. Mela, il-Pontefract kejk. At night, sell. Pontefract. Iva, all right. Huwa tip ta' ħelu b'toma ta' menta, kannella, jew inkella licorice. Pontefract, m'għandix idea jien. Pontefract. Ara. Kamminin partikolari. Jiena kieku li naqbes Ingliżi bħala kejk, naqbes naħseb il-menta. Għandhom l-after eight! Oni, għalfejn il-menta u mux il-kannella? Naqbeset le? Naqbes! Naqbes, għalfejn, għalli xibba? Eżempju, għallija, jien mux qed nipprova ngħid hawnhekk, mux qed nipprova ngħid imma. Taqbes il-kannella inti? Bl-Ingliż timmaġna kannellax? Cinnamon. Ma tantx. Mela x'in ir-risposta? Eqlek. Imi jista' jkun li żbaljat jien, ma hemm tnejn partikolari qed inħares lejhom. Waqta partikolari. Ħanara. Iva għandi raġuni fuq dik qed naħseb jien. U r-risposta tiegħek hija? Malajr. Mara l-korrezzja. L-korrezzja. U l-korrezzja hija tajba, proset. Xem dak il-ħelu partikolari, u trikolo l-affarijiet. Tara. Tajja, għatanna. Ejwa. Għazli n-noħra. Għazli n-noħra. Xukki għadli għamil. Għandi fiex l-ewel darba fuq il-televizjon. Għidli konna minnu fuq ikun messaċ promozjoni l-bizbar. Bizbar, bizbar. Mela, morru. Al-bżaru l-aħdar. Al-bżaru l-aħdar numru 3 u fil-fatt ser imorru Franza. Ejja. Meta fi Franza tordna voilà, x'kif ta' x'ta' fejn hedha? Volaj. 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 Hudan. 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 Tip tal-ima laħam ta' ċanga. Jekk joġbok Nil, jekk joġbok. Volajl. Ta' ċanga ta' Fjuri jew ta' Maruf. Volajl. Volajl. U xnajdu ta' xie xnisa? Ħas leja. Min li mandu l-ġwiena? Min etiri ċanga jew l-ħaruf? Għalli għafxie konċert mi għax għalli tal-paradiso konċert ma għagħu. Fjur. Fjur. Ja bniedem ta' fiduċja żgħira. Ħati xella jew le. Ħadd ma rajt ċangattir jien s'issa laqas ħarru. Hemm somma. Ħadd bot rajt kiti. Tjur risposta tajba, proset, tjur. Fux ħajnżill il-makeup ikoll xaxa. Mela, Sandro, Brunġiela, numru 1, il-Bulgarija. Mela, patatnik. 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 Uwa, flatta, xiex. Ja, xtifem. Tipiku, tipiku, bulgar. Aw, jina, ma nistax inkompli, ja. Mela, patatnik. Patatnik. Uwa, plasta, xiex. Il-forn. L-ingredienti principali li huma. Batata u basal.
kabocċu arabali, karrotti u basal. Issa, patatnik! Il-basla daħlet darbtejn hemmhekk. Il-pata, il-pata da' pata waħda. Il-pata naf x'inhi. Isma, din jista' jkun pal-kisra hops. Patatnik, patata. Alla wara waħda ta' mormoħħin. Ux, u ħadd ixela? Fejn tettajt il-trik hija basla. Aha, forsi, imma. Emma, kisra hot. Mela, dik hija risposta tiegħek, risposta hija tajba. Proset, proset. Patata. Isma, il-kelma patata. Hekk se ngħidlek. Qed jagħmlilna. Mela, l-aħħar waħda li ovvjament tiftadal iktar. U dik fil-patat għodna l-Albanija. Oh ejja. Tavekosi. X'inhi di? Tavekosi. Huwa plat tradizzjonali bil-ħaruf u r-ross u l-kelma kosi tfisser ta' dam, ħalib jew ġobon. Kosi. Min irid jgħin jien? Meta tagħmel il-mistoqsija? Jiena ħa noħodha fuq. Il-Ġermaniż jgħidu keze. Għax taqsam li hija ġobon jgħidu keze. Mhux ħa nafdak. X'taħseb? Ottavi m'għandix taqsam ta' dam. Jiena kosi minn ftit Albaniż li ngħid. Stajk li ħalib. Erba' tim oħra jkun. Għax kont imur nodna? Imma l-ġobba bil-ħalib. Bil-kosi. Mela u ħalib huwa risposta. Il-ġobon bil-ħalib. Proset, minn reba'? Isma', taf li inti rispondejt għali għax dik kienet il-mistoqsija tiegħu. Tajba. Għallitni nirraġunalu, għakieku. Bjat miskin. Tit momenti ta' reklami, se najdu lux rabaħ iktar tard. Lura l-programmu xira li nejdu xinu mal-punteċ tal-lum għal-mistidni tagħna u fil-fatt. Sandro, fuq 30 kont, fuq 30.8. Nasa pajar tibda tilbess li għanti. L-ewel loba xejn, it-tieni loba 114 punt u t-tielet loba 56 punt, valur totali ta' 170 punt, 170 euro f'rigali totali. Mela għadi kif irbaħt ila Jobs and Plug and Play Water Filter, naf li sadiħu Gosbik, dak hemmhekk valur ta' 24 euro. Grazzi għal Barra The New Energy, kif ukoll il-gatto grazzi għal Maypole. U għandek ħatan hekk il-mara l-lejla. Miracle Foods, valur totali ta' 56 punt. Grazzi. U taħdejja tmissni bil-bajro, biex tkunu taħdejja. Anki, jena ra xammet li. Nistudenta. Kif nifir malek? Ejja, nilabu. Il-loba li nis, il-loba tal-pari. Pari. Kif nilabu, inti l-ewel, Daniel, ċittik xef zewx screens, naraw xemtak. Għandek valuta rigali ta' 125 euro. Tlaqna, mela, Daniel. 19. Wieħed u n-numru 9, n-numru 1 u n-numru. Mela, Joker, le, mela, Joker, jgħet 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 Sandro. 1 u 3. Numru 1 u n-numru 3. Le. Iftakar. Is-seba. Wieqaf, ħalli tara xem. U l-wieħed, proset, u hemmhekk inti erbaħt. Grazzi għal Shakina Restaurant. L-erba. Il-numru 4. Il-numru 6. Il-numru 6 u fil-fatt le. M'għandek l-istess hamper. Sandro. Maġġorra xej. Il-numru 3 u numru 5. Il-numru 3 u numru 5 le. Hemmhekk għenek ħafna, Sandro. Numru 4. U numru. Le. Le. Tnej. Le. Sandro. Numru 5 Numru 5 u numru 6. Il-numru 5 u numru 6 proset. Grazzi għal President. Il-numru 2 numru 3. Il-numru 2 u numru 3 proset. U ovvjament il-numru 4 u numru 8 kaskrekaw. Bari. Issa jena ma t-tifel din il-abuwa, Esvaldu. Maċċin tkunu għafu xie għabnu. Emmek grazzi għal Shakina inti jirbaħ dak il-voucher. Ikla għal-tnejn. U emmek grazzi għal zemmi dak u 35 euro. U inti emmek Sandro jirbaħt. Il-hamper ta' President, il-hamper ta' Camel Brand, valuta 30 euro. Għandek il-hamper ta' President ta' 30 euro.
u il-confectionery San Filippo 30 euro. 9 euro. 9 euro. Mela design flimkien ma 30 għandek 120 punt. U għawnek 170 bil-35 205 punti. Xorta għadu l-qoddim. Iva għadu l-qoddim. Mela, ejja għamorru naraw Aron. Fiex wasalt? Mela, mela, pratikament għem l-skons fil-fornja, u som dawk il-ftit minuti, għallom jihmaru daqxejn. Mux li ħajġu b'dak il-kulur bħal ma ta' kettilkom kolkom kejk, imma taraw li pratikament jibdu jihdu kulur ħamrani l-emmulaw, dak id-dabrit l-emmulaw, mux kulur konsistenti. Mela, deżert oħra li ħanamel l-lum, hija vera sempliċi u kważi kważi ġitni f'moħħi biex forsi nagħtu ħafna riċetti għall-gluten intolerant, għall-menu intoleranti għat-tqieq. Imma din ir-riċetta hija wkoll lactose intolerant, ġifieri l-ewwel istudu attenti li l-gallettina ma fihiex il-ħalib. Però li qed nagħmel tip ta' krema illi minflok qed nuża l-ħalib tal-baqra jew ta' xi annimal ieħor, qed nuża l-ħalib tal-kokonat, tal-ġews tal-indi. U li qed nagħmel waqt insaħħan il-ħalib nagħmel tipu ta' krema pasticċera, litteralment bħal meta nagħmlu l-pasticċera normali. Qed insaħħan il-ħalib tal-ġews tal-indi fuq in-nar. Hawnhekk għandi 6 isfra tal-bajt imħabtin ma' 150 gramma zokkor. Issa ħanżid il-corn flour hawnhekk. Ovvjament m'inhiex se nagħmel bħal ma nagħmlu fil-krema pasticċera, krema pasticċera nagħmlu parti tqiq u parti corn flour ħafna drabi. Ħanuża l-corn flour biss għar-raġuni li qed ngħidu li d-deżerta hija kemm gluten intolerant kif ukoll lactose intolerant. Ħanżid 30 gramma corn flour. Bejn qed ieħor jiġu 3 magħrif. U ħankun qed inħallat il-corn flour flimkien ma' taħlita tal-isfra tal-bajt u t-zokkor. Il-ħalib ara jidher li wasal qed jisħon mhux ħażin issa. Ma nkunx nixtieq li jasal li għali għaliex inkella ta' fit-taħlita tħabtek daqsxejn tiġik bil-boċoċ. Issa f'din ir-riċetta qed nuża kif qed tilkom il-gallettini gluten free li kelli nuża fil-prodotti li telawli. Kull ma milqbad ftit gallettini qed nuża l-mari biscuits hawnhekk u qed inkisser ftit gallettina jiġifieri mhux qed intihom il-butir bħal nagħmlu cheesecake sempliċement biex ikolli dik il-xi ħaġa tqarmeġ fil-qiegħ tal-krema. Qed nuża l-gallettini fil-qiegħ tat-tazzi li ħanservi fihom. Hawnhekk għandi il-ħalib jidher li wasal viċin. Importanti mhux tmorru dirett bl-isfar tal-bajt fuq il-ħalib għaliex inkella tkun diffiċli ħafna li tiġikom tajba. Ħanferra nofs it-taħlita, indewwiba u mbagħad nirritorna fuq in-nar. U nħalli it-taħlita issa tiftaħ tali. Ħanħollilha ftit anzi, ħalli tfittex tagħlili it-taħlita. U hekk għandi il-custard il-krema pasticċera se jħol li tridu fuq in-nar. Ovvjament, la din hija krema tal-ġews tal-indi tal-coconuts. Hawnhekk qed nixwi ftit coconut fit-taġen biex imbagħad inkun nista' nżejjen fil-wiċċ. U biex inżejjena wkoll, minissa jkolli ċans norilkom li għamiltu poġġejt bott coconut milk fil-freezer, la niftħu narmilu l-likwidu tiegħu u nuża l-parti solida biss. Dik ħanħalla ta' mamar faqasel nħawwada bil-wisk u litteralment ikolli krema biex inżejjen il-wiċċ biha. Issa dik ħanużaha la darba din kun kesħet u nżejjen biha il-custard. Nistennew il-krema taqgħod, nżid ftit flakes tal-coconut u mbagħad kemm inferraħa fit-tazzi u nħallija toqgħod daqsxejn. Fidejkom guys! Ħin ħanilgħabu l-logħba oħra li din id-darba hija l-logħba tal-fortuna biss, jiġifieri m'għandix bżonnkom li tkunu intelligenti xejn iżda kintom fortunati jew le. Mhux leġendi na kull ma intelligenti. Fil-ħajja tħossukom fortunati. Pożittivi, pożittivi, x'taħseb Manuel, eh? Jien qatt ma rbaħt xejn. Mela, hemmhekk qegħdin naraw is-slot machine tagħna, ovvjament jiġu tliet tal-istess. Tafu nasbuk nasib kif jaħdmu daw l-affarijiet. Jek jiġu tlita l-istess, ovvjament intom tkunu rbaħtu dak il-prodott li kun. Il-ġoker, xinu l-lum, xinu l-lum il-ġoker. Jek jiġikom il-ġoker, għandkom rigal kbir. Ħanaraw, ħanaraw. Ma ngħidilkom eżatt. Il-ġoker huwa il-microwave valuta 9 euro. Jiġi l-ġoker. U jekk jiġi l-question mark, jekk jiġi l-mistoqsija. Għandek il-hamper hemmhekk, vuj dik. Għandek hamper. Daku.
Tajjeb. Mela, ejja, minn ħajibda, Manuel? Daniel, x'Daniel qed jirbaħ? Daniel, tlaqna qafas il-buttuna, Daniel, qafas il-buttuna. Iva, rajtek. Għamela bil-ħoż darb'oħra, Daniel, jasra. Le, xej. Insejt ngħidilkom li jekk jiġu intkun rbaħtu xi ħaġa waqt din il-logħba biss u jiġukom it-tlet exes, titilfu dak ir-rigal. Ukoll. Sata tkun qal, titlef kollox. Dawwa ejja. Tlaqna. Tittamilla naqa sound effect biex iddur dik. Le, hemmhekk xejn, Daniel. Afta, Issa. Iva, iva, iva. Iva, il-buttun jużom. Il-buttun jużom. 40 euro. 40 euro, grazzi għal Dr. Shaw. Sorry, da għal tila tijin, eh? Iġibri jek tirba għalik. Le, all right. Le, dik xej. Malajr. Isma, daw plantik li għamlu ek, ta' naħseb. Mana, le. Xej. Inti. Sandro, din din ta' Sandro. Iva. Iva. Yes, l-istess rigal. 40 punt għazja l-Dr. Shaw. Daniel, oħra li. Iva. Iva. Joker. Iva. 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 Mela għandek microwave għalu ta' 90 euro. Grazzi għal Vida Majo. Għara x'emozzjoni fuq. Arba ċejk birek fajti. Sandro, ejja, forse tirba jħore. Ixħan għal għabik ta'. Iva, oh, joħossra. Ikolt inti jħiru. Għanna oħra, Iva. Oħra li. Iva, Law. Ne, Sandro, nistantu jħor Sandro, Sandro. Għadar Sandro. Għaskili, għatellifun, għatellifun. Għada kiġu għaktis xorta għadar. Għadar għaktis l-bankir. Le, ma xej, xej. Sandro, xejn ma kontu fortunat fi għadini. Xej. Xej. Imma da ferħan taħdejja. Għamur nuħdejni l-ewel, ma t-nidu l-ek eżat jirbaħ, tajjeb. Ma daċem ħafna xtejlu, Sandro, ma nżomma. Mela, ħana qbadda s-salamu, ħanibda bil-inqattaw b'dal-mod, naqra naħa. Ek, mbagħad ħandawar għan-naħa l-oħra, ħalli nkun issa nitfalu ftit mil issa pjuttost li jaqdam ma xorta naħdmu x'ħaġa da. Nimlew mela ħan nagħmel dadin naħa hekk, tajjeb ħaniftaħ l-aġenba. Mbagħad ħaniftaħ hekk in-naħa l-oħra. Issa, biex ħanimla, għandi dal-gambli imqattam u għandi u kofti ta' rjoli jemmek. Ħanaqbad marfa, njutit minn dal-arjoli, ħanħaltu mal-gambli. U ħanimla, s-salamuna, b'dal-mod. Sarin sewx, s-salamun malajsi. Ġifieri m'għandi bżonn ħafna naralek għandi laqgħas biss fajtu jsir u kważi wasalna ilaħar ta' programm. Ġifieri dam anki seba' minuti forn u mbagħad salamuna żgħira bħalli huwa biżejjed. Issa, però li nixtieq nagħmel fil-wiċċ anti ja ftit lewss ukoll. Mela, nuża l-sikkina. Attaħħa. Dal-mod. Għed Paula, naqra l-ewwel fil-witch. Tajjeb. Fuq dak id-dix. Ħantija biex ngħidna tieħu ftit kulur. Ħantija ftit għasel. Tajjeb, għasel dal-mod hekk. U issa kemm titħol fil-forn. Proset, mela narik ġewwa. Issa, taġġem fuq in-nar u għadu vojt, però għan ixellu hawnhekk. U nżidu għat-temperatura. Issa naqbad karfusa, għan qattaħħa
Jutlo, sim daqsam. U jibda sire, mek. Mek xej zejt. Għandil il-pitrava. Għaneħula oċra. Neħida xejda u minnos. U għan qattaħħa. Ek jittos. Ndaqsa. U kol. Nsidu għem għattisira. Ovvjament, menx għafejn edilkom li feħni tfal pitravi. Għaj uħroġ dak il-kulur. Ħamrani, mux ħazin emmek. Għazi, issa. Għandi l-barli msajjar. U għandi fdaq xej ta' koriander u kol. Ħanħallat kollox. U nużax pala bazi għal taħdik il-salamuna li għandi emmek. Isma, ikonna morru ftit reklami. Tislima lilkom Manuel u Svetlana, illum ninsab hawnhekk mal-mistieden tagħna Viktor Anastasi. Grazzi lilek, Viktor, dejjem nieħdu pjaċir nisimgħu affarijiet ġodda. Illum suġġett ieħor dwar prodott frisk li jintogħob ħafna, jintuża ħafna f'pajjiżna, ħanitkellmu dwar l-irkotta. L-irkotta illi ilha tiġi proċessata Malta għal diversi snin, le? Ħafna ilha. Nafu li kienet essir ġifiri minn żmien ilu fl-irħula u kien hemm ħafna riċetti. Kien hemm anke minn iżidla tqiq biex ikompli jżid il-volum tagħha li llum nafu li tqiq għal minnu siljek jiġifieri ma jistax jieħu gluten, ma jistax jieħodhom. U allura l-irkotta idealment tkun magħmula mill-ħalib biss. Illum il-proċess żgur l-inbidel minn dak iż-żmien għallum kif issir l-irkotta. Mela fl-antik kienet issir l-irkotta. Sempliċi tajt biex tagħmel l-irkotta, tieħu tliet kwarti ħalib. Kwart ilma baħar, imħaltin flimkien u saħħanhom kważi tal-jum. U dak l-effett ta' sħana u l-minerali li fih l-ilma baħar jikkaġuna li l-proteina tikkoagula, jiġifieri ssir biċċiet biċċiet taqbad max-xaħam u titlalek lejn il-wiċċ. U dik hija l-irkotta. U mbagħad kienet tinqabad bil-wieleb. Il-problema hija li int qed tuża prodott bħal huwa l-ilma baħar li għalkemm is-sanità jgħidulek minn fejn jieħdu fl-antik biex ma tantx ikollok kontaminazzjoni fih. Imma xorta huwa prodott bi question mark kbira u fuq l-iġjene tiegħu. Speċjalment. Inti llum ma tkunx taf x'int taf ma baħar il-bambin biss jaf mhux taf. Allora li għamilna naħħejna l-ilma baħar minn ġo riċetta. Rajna x'fih l-ilma baħar bħala minerali ovvjament fih ħafna melħ, l-ilma baħar melħ komuni, imma fih ħafna minerali speċjalment kalsjum l-ilma baħar. U appuntu għal-kalsjum tal-ilma baħar li ġal l-proteina tiqtaqat, tikkoagula u titlalek fil-wiċċ ma' xaħam. Mela llum flok nużaw l-ilma baħar. Nixtru kalsjum li huwa food grade, ġifieri nistgħu nikluh, ġifieri ditti apposta jagħmluh da, u aħna nżiduh mal-ħalib ninjettaħ fil-ħalib sħun biex nieħdu l-istess effett li kien għandna l-ilma baħar. Mingħajr il-problemi ta' iġjene li ġormiju l-ilma baħar. Ovvjament qed issemmi tajjeb inti llum speċjalment għandna din awareness kollha li rridu noqogħdu attenti anke għal saħħitna għalhekk kellna nbidlu l-proċess ta' kif issir l-irkotta, però l-irkotta Maltija hija differenti mill-irkotta li nsibu barra Malta. Jekk nibdu mill-isem jekk tieħu l-isem propja tagħha hija rikotta. X'i tfisser rikotta? Hija kelma taljana li tfisser re-cooked. Meta tkellimna fuq il-ġbejniet, aħna semmejna dak li l-ma li joħroġ minn ġol proċess nedlu x-xorrox. Issa, x-xorrox għad fih kemm proteini u kemm xi ħam.
Mal-Attaljani għabdu xorrox li juħroċ minn ġol ġobon li għamlu l-parmeġan, il-mozzarella, il-romana, għandhom patafjun ta' ġobon. Min kull ġobon juħroċ xorrox, mozzarella u koll. U dak xorrox juħduħ, isaħnuħ u jinjattaħ bis-citric acid. U dak jikkoagola xaħam u l-protein li għatfija xorrox u tifforma l-ricotta. Għalhekk ricotta, għax l-ewwel għandek il-prima kottura ħan nitkellmu bit-Taljan li hija l-ġobna primarja. Li inti kont ħadd mill-ħalib nutrijenti kważi kollha ġo fiha. Issa li fadal inti qed tagħmel ir-ricotta minnha. Menti fil-każ ta' Malta aħna nużaw il-ħalib biex nagħmlu l-ircotta, għalhekk nixtiequ nsejħulha ircotta u mhux ricotta. Għax tara magħmula il-proċess differenti. Prim. Jiġifieri għandek l-ingredjent huwa l-ħalib u mhux ix-xorrox. U mhux qed nużaw is-citric acid aħna biex naqduha, qed nużaw il-kalsjum. U l-kalsjum nafu kemm hu tajjeb għall-għada u għas-snin. Il-ħalib diġà huwa rinomat għall-għadhom u għas-snin għax fih il-kalsjum. Imma aħna fl-irkotta Maltija qed inkomplu żidu il-kalsjum li diġà hemm fil-ħalib. Mentri fil-każ tar-ricotta Taljana ħafna mill-kalsjum ġa mar fl-ewwel ġobna li għamlu minnu. Allura ftit fadal kalsjum. Mela allura hemm differenza enormi. Fil-livell ta' kalsjum li nsibu fil-ricotta Maltija milli dik li nsibu fil-ricotta Taljana jew barranija. L-ricotta Maltija teżisti iktar minn tip wieħed? Eħe, illum il-ġurnata billi l-ricotta hemm ħafna ilma fiha u dak l-ilma ta' kix-xorrox iġor ħafna laktoż fih, għal minnu laktoż intolerant l-ricotta ma tantx hija tajba, mela llum fis-suq insibu wkoll. Ir-kotta li hija lactose free. Biex b'hekk kull min huwa lactose intolerant jista' jgawdi l-irkotta mingħajr ma għandu dik il-problema tal-lactose fil-prodott li qed jiekol. Fil-verità jeżistu ħafna riċetti li jinvolvu l-irkotta, allura kemm ħelu u kemm ikel normal. Eżatt, eżatt. Allura żgur li min jieħu pjaċir jgawdi l-irkotta ħagost li għandu anke din l-għażla li jista' jkollu l-irkotta għal min ibati minn dil-kondizzjoni. Semmejna kemm hija ta' benefiċċju għas-saħħa għaliex spjegajna l-irkotta Maltija kif inhi magħmula u x'fiha. Jiena naħseb illi bil-moderazzjoni kollox nistgħu nieħdu imma naħseb illi huwa ingredjent li tajjeb ħafna saħħitna. Tajjeb, ila ala, għax billi l-irkotta fiha ħafna ilma fiha għandek inqas xi ħam minn ġobniet oħra hi mhux ġobon, teknikament mhix ġobon għax m'hemmx ir-renit indaħħal fih, imma stil isha ġobon aħna nikkonsidrawha. U billi hemm dik l-ilma fiha l-inqas prodott li fih xi ħam fost il-ġobniet kollha nsibu f'cheese counter meta morru nixtru ġo supermarket. Victor, għal darb'oħra suġġett interessanti ferm, jiena llum nħu biex niġi għax dejjem nitgħallem xi ħaġa ġdida. Aħna nerġgħu niltaqgħu fil-programmi li ġejjin jekk il-bambini rid, aħna nirringrazzjaw għal darb'oħra u Manuel u Svetlana naf li baqalkom ħafna fil-programm għalhekk mal-ewwel ngħaddi l-kelma lura lilkom. Lura l-aħħar logħba tal-programm illum il-logħba challenge tiegħi xi ħaġa ħelwa. Issa llum, guys, ħa nagħmlu tip ta' Black Forest imma ġo tazza. Għanna bżon dawn ingredienti, hawnhekk għandna il-plum cake, alright, jien ħa noħroġ waħda, hawnhekk għandkom waħda kull wieħed li hija din. U jien hawnhekk għamilt il-Black Forest. Għandna layers ta' crema, fresh cream, għandna cherries, il-filling, għandna biċċi ta' ċikkolata. Insomma tajba immens din. Riċetta faċli. U sabiħa. Iva, even dik l-ideali tiġi mix-xogħol, isma' san nagħmel dessert jew għandi nies il-weekend. Li inti tagħmilha ġo tazza, ovvjament tkun iktar faċli. Okej, issentkom rajtuni nagħmel waħda, ħa nerġa' nagħmel waħda telespettaturi biex raw mela hawnhekk ħa noħorġu l-plum cake. Aħna nagħmluha miegħek. Le, inti iktar tar ta' xtini għal challenge. Issa. Jien ħanqaxxar il-plum cake għandna bżonn waħda għal kull tazza. Għandna ċ-cherry filling, għandna ċ-ċerasa, grated chocolate jew biċċ ta' ċikkulata, il-plum cake u għandna ftit ġuleb. Issa għandna ħidana hawnhekk. Grazzi Daniel. Mela, se nibdew, naqra mill-cake.
Issa dak il-likwidu li ħareġ minn ġol bot, nistgħu nitfgħu naqra xorb, eżempju xi maraschino, cherry brandy, inżiduh miegħu u hawnhekk qegħdin nużaw biex inxarbu hawnhekk. Insejt li għandna l-fresh cream imħabta. U importanti jippruvaw ma ċabsux it-tazza. Kif għadni kif għamilt jien. Issa, Black Forest huwa cherries, chocolate sponge, taf kif dawn l-ingredienti. Għandna ċirasa u nekkara. Imma bħal order m'għandekx. Ivi, jien nibda bi sponge u nxarbu, dik l-iktar ħaġa importanti. Mbagħad l-oħrajn m'hemmx. U biċċi ta' ċikkulata u sabiħ lill-layers jidru. M'għalhekk jien tfajt naqra krema hemm tid-darba ħanitfa' naqra krema fuq din naħħa. Taf kif? Naqra iktar sponge. Xarbu naqra. Kif? U neħġa' nkomplu. Għala ċirasa. Tagħmel inti dar faċli. Imma qegħdin taraw x'qed nipprova nagħmel anke l-ġemp tat-tazza. Qegħdin nagħmlu combination fil-ġemp, alright? Issa nispiċċaw dik in-naqra iktar sponge kieku jien nieqaf hawnhekk kieku qed nagħmilha d-dar għax ma rridx nagħmilha kbira żejjed. Għax tkun tmajthom biż-żejjed. Issa naqra krema fil-wiċċ, kara. Ċikkulata. Nrasxu ftit icing sugar. U nispiċċaw ċirasa. U hekk int saqiq pali macaroni ma tagħmilx ħażin ukoll. L-isba' mhux tagħmilha qed ikollha. Ara, issa l-idea din, ara l-layers, ġo tazza, dak u sabiħ. Xejdu li l-lajn tikol l-ewwel, l-ewwel tikol l-lajn. Ebni, għandek ingredienti tajbin ukoll. Mela, iċ-challenge tagħkom jibda issa. Ibdew bil-plum cake. Kif għadna? Dik għalikom. Kisru ftit il-plum cake ibdew jisu 1/3 ġo tazza. U mbagħad xarbu nara minn dak il-likwidu. Infakkarkom li din hija challenge. Għandkom kemm? Żewġ minuti u nofs, tliet minuti. U mbagħad. Mela għaġlu issa krema, ċirasa, ċikkulata. Nara nċibsu t-tazza. Hekk tista' imma isma' din hija challenge. Ċidu taħġlu ftit. ċirasa. Ta' ċirasa. Jien ħan ikun naqra cake. Tajjeb, Daniel. Ċikkulata. Sandro. Sandro qed jittrijat. Se jerek. Iktar sponge. Design sekonda għalu li fadal. Tajjeb, Sandro. Għax Sandro qed jipprova ma jċappas it-tazza. Bħali. Ux vera, Sandro. Ekku. Nixxieda mbagħad ħa nagħmel bħal dak tagħmilha l-melħ fuq imma nagħmel. Ta' Daniel isu xejdulu earthquake bil-Malti terremot. Hekk semmu. Meta jinqasam l-art u jinfeta hekk. Minti jarat it-taraħ mill-ġemp, eh? Iva. Proset. 60 sekonda, guys. 60 sekonda. Daniel iftakar is-saying mhux kwantità imma kwalità. All right. Iva, iva. U wkoll ix-xogħol ta' ħorrox borrox u ż-żabata ti kollox. Mela fadal 40 sekonda kważi. Tobbu sajru d-dar, guys. Iva, ta'. Iva. Mux xid-dinja. Forse ten sajjat, nikla ma seġi. All right. Tajjeb, tajjeb. All right. 20 sekonda. Nal-qwa, nidu l-bicċa nal-qwa. Isma, ibdu għasbu biex tal-qwa. All right. Iftaklu ċikkulata fil-witch, naqra icing sugar, il-macaroon. Aw wara Daniel, aw wara, daqsik, daqsik. Icing sugar. Three, two, one, u witfaw il-macaroon u nifqu. Daħal il-macaroon. Nistanti għana għana raxxa, raxxa. Raxxax, raxxax. Mela, ħana għamil xoli. Issa Daniel, aw nek fejn kont qed nipprova nispjegalek. Mhux kwantità, imma kwalità. Imma titta prezza. Le, le, le. U għawnek nixta ngħid li ta' Sandro huwa naqra aħjar minn tiegħek, so għawnek
36 punti morru għal Sandro, imma mor stajje. Mor stajje ma f'nara. Il-lejer żemmedin, imma ċappas naqra żejt ukoll. Hawnhekk is 36 punti morru għal Sandro, proset, Sandro, proset Daniel. Mela, 36 punt, hemmhekk għandek ir-rigal 36 euro, grazzi għal Dunis Donuts, grazzi għal Worldwide. Fejn sejrin, sejrin biex nalqu l-programm, naraw lik il-flimkien ma' Svetlana kif ukoll ix-xef, u ninaqdu magħhom biex naraw minu rebbieħ kif ukoll min se jaħseb il-patti, min se jiekol u mala. U hekk Manuel Vera u hekk jiena qiegħda fil-ġenna tal-art. Kemm għandna kuluri żgħir. Xi sisti wieħed minnhom ġab qiegħed jaħsel. Ġab. Għandu x'jaħsel illu. U ja Sandro ja law jaħsel ġettik. Min fejn se nibdew minnek Aron ara xi ġej. Le jgħid tibda minn. Nibdew minn dik in-naħa. Inti mill-ħelu tibda. U jien naf ejja x'inha nibdew. Mela, hawnhekk għandek il-barli sew qasam fil teħilli magħhom fil-lejla. Il-kuluri kemm ħarġu żgħir. Bil-pitravi. Bil-pitravi hemmhekk. U dik is-salamun imlija bil-gambli u bl-arjoli u koll maħħam u dak id-daqxej ta' dawus maħħa u koll. U mek għanna dak il-ċanga zattej Wellington Exhibit. U msajra perfezzjoni, kif inħobba jiena. Eżatt, jem wasla ħamranija, tarija. Kobure? Iva, ħem. Iva. Medium to rare propja, ma rare niklu. Jaddi u għadu ħaj, u dik il-patat emmek bil-horse radish maħħa, pero umbat Nejdu għahna għara l-laħam iġi l-ħelu, ġeħ? Għara l-laħam iġi l-ħelu, ma d-deżerta li għandi ta' għoddim iġ d-deżerta ta' għara l-ikel, li għad-deżerta piuttost ta' għara l-ofsenar, ta' d-mattejo ma' l-kafe, għandi ta' kliskons bil-blueberry, u biex it-tjom dik il-laqta da' xejn ħelwa, għamil dak l-icing fuqom bil-lumi u l-icing sugar u l-ħalib. Daka biex it-tjom, għax ovvjament l-iskons mumiġ da' xejn ħelwi. U għonek għandi d-deżerta, Did-darba mhux għall-menu gluten intolerant biss imma anke għall-menu lactose intolerant. Ukoll. Għaliex hija magħmula bil-ħalib tal-coconuts. Proset, eh? Issa tgħid ġarejda minn ħall oħra ħabba Manuel. Magħmula! Issa tiġi ftiegħu qed jiġi ftiegħu. Mela eraw! Dejt niġi naqra ftiegħu. Ux vera, dik tagħmel għana qamana. Aħna mill-ewwel inġibuk ftiegħek. Fimt? Ikollok tiegħek. Mela qiegħ naraw minnu r-rebbieħ tal-programm tal-lum, ovvjament fuq warajna ser jidhru issa. Il-punti kollha li ħadu r-rigali kollha li rebħu fil-fatt Sandro ġab total ta' 196 euro fil-waqt illi Daniel 335 euro. Daniel, kintix sejjer bidek fidek illum. U issa tinnota li nistgħu nkunu id-dan u san ukoll rajt. Isma' kif inhu Sander? All right, rajtu. Biex insemmu ħnaqra. Grazzi tal-li kontu magħna nispera li ħadtu gost fil-programm tagħna dak l-qof. U sejjer imxi ħaġa d-dar ukoll magħkom. Proses. Grazzi ovvjament. Il-rebbieħ total ta' kull skeda jerġa' jiena qatt magħna. So Intom ukoll tkun tistgħu tipparteċipaw f'ħafna kompetizzjonijiet illi fil-fatt ikollna. Tinsewx titlu Facebook, Dinor Dishes, hemmhekk isibu kemm il-programmi, kemm ir-ritratti kif ukoll il-kompetizzjonijiet. Wow, kemm taftejt! Mhux vera! Għal biex nisew ommi! X'rankatura ta' ngħidlek! Alla jbirka! Waħda f'waħda, b'tin tin tin! Mela niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla, grazzi! Bye! Ciao!